Inti x'int għandek kemm għandek flus, m'għandekx kemm m'għandekx flus. Għandek kemm għandek ħajja faċli jew diffiċli skont f'liema familja ġejt ukoll possibilment. Xorta waħda l-bniedem ikollu l-istess diffikultajiet bażiċi li huma l-imħabba jew in-nuqqas tagħha, l-aċċettazzjoni li jħossu stmat. U naħseb illi dak huma fl-opinjoni tiegħi valur importanti ħafna iktar minn kollox fil-ħajja. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista fuq il-medja soċjali mal-preżentatur lokali Ben Kamil fejn daw kollha li segwew setgħu japprezzaw aktar l-aspett uman ta' Bernard Grech lilin min-narrattiva politika li ta' kuljum il-pubbliku jabbina lil personalitajiet politiċi magħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li l-flus fil-ħajja mhumiex kollox u li f'xi waqtiet il-bażiku u biżżejjed biex tgħix ħajja ta' kuntentizza lilin mill-materjaliżmu, għalkemm fakkar illi fil-verità huma ir-relazzjonijiet illi jagħmluk kuntent. Ir-realtà huwa relazzjonijiet li jagħtuni kuntentizza, ġifieri x-relazzjonijiet ikolli mal-mara, mat-tfal, mal-ġenituri, mal-ħbieb. Fil-waqt li insista li iżda u importanti li persuna ssib ukoll il-kuntentizza fiha nfisha. Jekk m'iniex kuntent bija nnifsi u jekk m'iniex kapaċi nkun kuntent b'dak li jien u b'dak li nagħmel, naħseb illi ma nistax insib il-kuntentizza barra minni. Bernard Grech insista li l-politiċi huma bnedmin ta' demmu l-laħam bħal ħaddieħor u l-koll ikollhom il-ħajja tagħhom bitluħ kif ukoll l-inżul. Tkellmu wkoll dwar il-passatempi tiegħu fosthom il-kant, ir-reċtar kif ukoll is-snajja tal-id. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li jrid jagħti aktar leħen liż-żgħażagħ għax jemmen li għandhom idejat friski u li jagħtu nifs ġdid tant bżonn już lil dawn il-gżejjer. U kien mistoqsi wkoll dwar l-isport favorit tiegħu il-futbol fejn tkellem dwar l-imħabba li għandu lejn it-tim nazzjonali Malti u x-xewqa illi għandu. Memorji ta' meta kont iżgħar ukoll niftakarni nara l-Malta kontra l-Ġermanja 3-2. Tiftakar dawn suċċess, għax jien ma niftakarhomx. U weċtom, kont fil-ground. U kemm nixtieq neġenara il-ground nazzjonali mimli Maltin jissapportjaw lit-tim nazzjonali Malti. Bernard Grech qasam mal-preżentatur u l-ispettaturi esperjenza xejn sabiħa li għadda minna fl-2004 meta ħass biża' kbira kawża ta' attakk qawwi ta' paniku li kien ġarrab bl-ewwel ħaġa li ġab quddiem għajnejh kienu uliedu Marija u Neil li kienu għadhom xkejknin kif ukoll il-martu Emery. Kelli 33 niftakar. U dort fuq it-tfal u kull ma għamilt tan-naqta u mettrhom minħobbhom. Xi meta saqsini x'ikun l-aħħar messaġġ naħseb qed nirrakkuntalek x'esperjenzajt li hemm dak il-moment li kien l-aħħar messaġġ tiegħi. U kif qedlek fil-bidu, m'hemm xejn ikbar milli li tħobb u li tirċievi l-imħabba minn xi ħadd. Ġifieri meta qabel il-mowt nittama illi dik l-unika ħaġa li jkolli għalfejn ngħid.